نیتو او انا نفتن الساكرامنت تاع الحاجة خليتنا التفكير تاع الباسيون تاعك اتينا نطلبوك للايمون بستيرو تاع الجسم تاعك اكل نوصو فينا بلا هيدا داك اللي ربيتنا الفتوى تاعك اللي تعيشو السادة عالديم تاع ديم Bilek Gesù fu santissimo sacramento all'altà. Bilek l'Espiritu Santo paraclito. Birka biro malla Maria santissima. Birka l'emanza mo con la tua concezione taha. Bilek il tuo glorius taha fissama. Bilek l'Santa Maria Vesnova. Bilek San Giuseppe Arusca stessimo taha. Bilek alla flagil addisim con la tia. Faru mulin tombs muscola. Ashbira i tubi tumana. Gloria alle Messie, o alle Ben, o allo Spirito Santo.
Sanctu. Amen. Il grazia ta Signor Gesù Cristo, la mia battaglia, o l'anda del Spirito Santo, con me come con. In taina, awek, e leila, senza fedeltà, leinetat, senza leinilmissione le arnana, senza li adin narfu, che in quel giornata, ridu, neishua, melaia l'enista. In heggis com sabies, et tal collo vi seirin namloch, ben heggia. E giviri, bel alp, giviri, et tifem da cletici. Et taraf, li intim intigibis iet, presenti, e mem differenza, fej tħalli dak l-spirtu tqanna l-spirtu ġewwa fejk. Biex ikoll kemm aħna, nidhom. Iħew għalhekk f'dan il-momenti waqt li aħna sejrin nibdew dan it-talb tagħna bil-qudiesa, bl-introduzzjoni, bl-att penitenzjali minn irid jista' jinżel għall-qudiem. Kemm il-darba mulej ma nfittix li nara fil-verità fuq in-nifsi. Biex ma nikxifx id-dnub tiegħi. U nibqa' nagħmel kompromessi mat-tnub mulej ħnejna. Ta' kemm il-darba fil-ġurnata inkun qed nieħu deċiżjonijiet u qed nagħmel affarijiet. Li kikun kun konxju li Ġesu jiet għdejja jismani jarani. Laqas biss nistax ta' nagħmilha. Kristu ħnejna. Ta' kemm il-darba it-talb tiegħi jkun iktar talb tal-obbligu imma mhux bil-qalb. Dik il-ħeġġa. Mulej ħnejna. U li jalla tijie jisubija b'qalbi kolla, n'tnubijieti li t-tajti kolla. Jisubija mu li għalġenna li t-lift u għal-infern rbaħt. Ma fuq kollox jisubija xirex li għoffendejtek li jinti kollu ktiba u ħanina. Hobbok, mu li jan hobbok fuq kollox. Millum il-qoddim bil-għajnuna mqazzatek. Ma n'tnibx għattu għattizin. L-ammur fejdari n'tneb, stan aħrab da' kollu li t-għari, waqqari. Iħenna li naħalla li jista kollox jaffrinna d-nubietna u jwassalna għal-ħajja ta' Dieu. U flimkien infaru l-Alla bil-wefqa. Gloria l-Alla fl-għoli ta' smawiet u paċi fl-għad l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberguk, naduraħuk, naduċċieħ. Rodulek ħajra gloria kbira tijak u li għalla sultan ta' s-sema. Għalla missilli tista kollox u li jibja waħdin Ġesu Kristu. U li għalla ħaruf talla bien il-missier. Inti t-tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna lija. Inti t-tneħħi d-nubiet ta' dinja il-qattab tagħna. Li qed fulemin tal-missier ħenna lina. Għaliex intwaħdek qattis, intwaħdek mulej, twaħdek il-Logħod Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-Gloria ta' missier Alla. Amen. U disaqdi nofru għal Giuseppi u Salvina Xeberras. Nitobu. U għalla bitwellit ta' ibnek il-wahdini. Inti tajt bidu għall-emil tijak tal-ħġeb. Biex jissuħi il-fidwa tal-poplu tijak. U għetta' il-fidi fina għaddeja tijak. U għibqa meċina int sa' ma' naslu biex niksbu il-premju tal-glorja li għetna. Bibnek Ġesu Kristu sidna li għalla. Imi jek jiexu jisajtu bil-kien ma l-Spiritu Santu għal-dejjem tal-dejjem. Amen. Nuħad bħed.
Għali mill-ewwel ittra ta' San Ġwann Apostol. Ulledi, tħallux minna qarraq bikom. Min jagħmel il-ġustizzja u ġust fih nifsu, bħalma Kristu huwa ġust. Iżda min jagħmel id-dnub ġej mix-xitan, għax ix-xitan deneb sa mill-bidu. Kien għalhekk li deher li ben tgħallem biex iħodd kull ma għamel ix-xitan. Kull min imwielek minn Alla ma jagħmilx ġnub, għax iż-żerrija ta' Alla tibqa' fih, ma jistax jitnem, għax hu mwielet minn Alla. B'dan jidru min huma u li tagħlaq u min huma u li tixxita. Għax min ma jagħmilx il-ġustizzja mhuwiex minn Alla, anqas min ma jħobbx lilħuh. Il-kelma tal-mulej. L-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għandu lill-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġibitlu r-rebħa l-eminija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu. Flimkien l-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Ħajrijiet il-baħar u kull ma fih. Id-dinja u kull ma jammar fiha, ħajċabx bux majja ridejhom, u l-muntanji flimkien jgħidu bil-ferħ, flimkien kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Quddiem il-mulej għax ġej biex jagħmel ħaq mill-art, u jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa, flimkien l-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Bil-wifq għall-Evanġel. Alleluia, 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 alleluia. Alla fl-imoddi kellem l-missirietna ħafna drabi u bħafna manieri permezz tal-profeti. Issa b'tal-aħħar żmien u kellimna permezz ta' ibnu. Alleluja, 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 il-mulej magħkom għarmi l-Evanġelu skont San Ġwann. F'dak iż-żmien Ġwann reġa' kien hemm mat-tnejn mid-dixxipli tiegħu. Ħares lejn Ġesu li kien għad dejjem hemm qal araw il-ħaruf tagħha. Iż-żewġ dixxipli semgħu jgħid dan u maru wara Ġesu. Ġesu dar u rom mixi warajh. U għallilom, xie tridu? Iżdu ma san sejħ, fejn toqgħod rabbi li tfisser maħlem. U weġibhom ejjew u daraw. U marru miegħu. U raw fejn kien joqgħod. U dak in-nar baqgħu miegħu. Kien l-ħabta tal-għaxar sija. Wieħed mit-tnejn li semgħu x'kien qal Ġwanni u mar wara Ġesu kien indrieħux minn Pietru. L-ewwel ma għamel. Ma riseb lilħuh x'mum u qallu sibta l-Messija li tfisser Kristu. U għadu għan Ġesu. Ġesu ħares lejh u qallu inti x'mun bi Ġwanni. Inti tissejjaħ Kefa. Jew Pietru. Il-kelma tal-mulej tifir xandert l-Evanġelu nagħtu minnobet.
Aħna li nħobbu nivvjaġġaw insomma ngħidha għalax insomma qed nivvjaġġaw ma' qabel meta kont nivvjaġġaw. Dejjem ngħid isma' qegħdin hu trek. U fuq qed nixtieq nitkellem il-lejla magħkom. Għaliex faċli dawn l-erba' tim li għaddew nkunu tlifna ftit il-via. Ntaqgħu ma' sħabna li tliet. Preoccupazzjoni xagħti jkoll xagħti jixtri. U faċilment inkunu tlifna dik it-triq. Issa dew erba' tiegħi minn din is-sena u nixtieq nerġgħu nitfa' rasna hemm. U nixtieq insemmi erba' affarijiet li smajtuhom imma ħa niġi nirrepeti. L-izgur li smajtuhom imma nixtieq nilabra aktar fuqha. It-triq hija fit-tul, hija deqa. U f'din it-triq hemm Satana jagħmel minn kollox biex iwaqqana. Ħa jipruva jagħmel minn kollox biex jitlifna. Minn din it-triq. Imma jekk nieħdu il-kliem li smajna dan l-aħħar, faċilment naslu. Għandna ħafna xogħol xi jsir. Imma biex nagħmlu dan ix-xogħol, rridu nagħmlu daw it-tlieta affarijiet li tant huwa importanti. Sempliċi imma juruna li qegħdin fit-triq tiegħu. L-ewwel waħda. Qegħdin fil-grazzja tal-Alla. Bil-mod, bil-mod, bil-mod. Ma neħdqux. Qegħdin fil-grazzja tal-Alla. ċert li d-nubiet kolla li għaddejt fħajti li huma d-nubiet mejta skwer jajtu. Issa mhux qed ngħidek għal kull ħaġa li titla' fadi fadi hu paċenzja spakarti, fadi fadi. Ħudu paċenzja bija ġifieri għax darba darbtejt li jeta, darba darba li issa hu paċenzja għamur nqerjena mhux int. Jiġifieri. Tajjeb li nistaqsu lilna nfusna. Tal-aħħar semmejtnu pereżempju qasbis kien għaddinna minn rasna. Li inti mort ħadd sehem fi żwieġ ċivili. Li inti mort tajt rigal fi żwieġ ċivili. Semmejt punt hekk. Tajjeb. Semmejtu f'irtil li kont qed nitkellem bdew ġejjin kulħadd iqra se dawn ukoll għan-nista' l-Knisja. Mela inti l-ewwel ħaġa trid tagħmel taqbad il-għaxar kmandamentu u tgħid jien qiegħed fil-grazzja tal-Alla jekk għandi dubju infittex. Il-verità turina. Mela importanti li jiena l-ewwel ħaġa li tnara jien qiegħed fil-grazzja tal-Alla. Miexi fit-triq tal-kmandamenti. Qiegħed insegwi dak kollu li Ġesu qed jgħidilna fil-Vanġelu. Waqt li nisma' l-ewwel qari u nisma' lil Pawlu tan-nuqu biex innisimgħu jara ġbiru jaf jara, nibda ngħid kiek huwa qassis u jitkellem dak li jgħid San Ġwan jgħidhom jiskrin dawn miġnu x'inhu jgħidilhom. Tant huwa hekk fl-Evanġelu tant qaw fil-qari l-ewwel ittra ta' San Ġwan tant hija ġusta, tant hija ċara. U ma jiddejjax isemmi, iżda min jagħmel id-dnub ġej mix-xitan. Murejda. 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 U San Ġwan tant jitkellem ċar. It-tieni.
kollina namel matur il-ġurnata. Kiku hemm Ġesù dejja. Namlu? Japprovax? Il-mod kif nitkellem, il-mod kif ngħid fuq l-oħra, il-mod x'qiegħed nara, il-mod x'messaġġi li qed nibgħat, il-mod ta' deċiżjonijiet li jiena nieħu. U din naħseb ukoll importanti li aħna nkunu iktar konxi fuqna infusna, jiddu noqogħdu ħafna attenti fuqna infusna. Mhu speċjali fuq is-sensi tagħni dak li nisma', dak li nara, dak li nitkellem, dak li nħoss. Dak li jiena nirreaġixxi mal-ewwel, ridu noqogħdu attenti kieku Ġesù qiegħed ħdejja, kieku Ġesù qiegħed jarani issa. Japprova minn dak li jiena qiegħed nagħmel, japprova minn deċiżjoni li jiena ħankun nagħmel, jew ma japprovax. U din hija t-tieni biex ngħidu hekk ħsieb. Li smajna dan l-aħħar biex aħna l-koll nagħmlu minn kollox biex nimxu fit-triq tiegħu. Nimxu fit-triq tagħha għax għandna lill-Marija li dan sejra tgħinha. Mela l-ewwel waħda hija fil-grazzja tal-Alla jiena. Żgur ċert li inti qiegħed fil-grazzja tal-Alla. Jekk hemm xi affarijiet li titiċċarhom iċċarajtom, tħallix għall-aħħar, iċċarhom. It-tieni, u kieku hemm Ġesù fid-deċiżjoni qed jarani, jien sejjer noqogħdu dawn id-deċiżjonijiet. It-tielet, it-talb, huwa kien żiċċar. Qed jien inħossuna flimkien imma waħdek. Iżda m'aħdix qed nifhmu xulxin. M'għandniex dik l-imħabba ta' bejnietna. Tista' tħossok hekk fil-familja. Waħdek, waħdek. U meta tibda tħossok waħdek tibda tinduna li dak temmisfel qiegħed jaħdem tajjeb. Għax l-ewwel ma jagħmel huwa jikkonvinċik iġibek waħdek. Kif iġibek waħdek? Tirraġuna waħdek. Taħseb li ħadd ma jħobbok. Taħseb li inti għal rasek. Hemmhekk tkun diġà preparajtlu l-bejta biex meta jgħid jieħdok. U biex jiena ma nkunx waħdi hemm ċavetta. Trid titlob flimkien. Titlob flimkien. Fil-fatt, jiena nipprova din is-sena ħa nagħti iktar ħin għat-talb flimkien. Ħa nipprova kull darba li niċċelebra l-Qudisa. Pawlu ħa jħuf ftit paċenzja bin-nies, tajjeb jistennewna daqsxejn. In-nies unitolbu. Għax dik it-talb tagħna flimkien dak huwa s-sigriet tat-talb. Imma t-talb mhux biss it-talb ta' flimkien, imma inti tħissi bil-ħin tat-talb. Inti trid toħloq attitudni fejn inti tiftakar fil-preżenza ta' Ġesù, tiftakar fil-preżenza ta' Marija, tiftakar fil-preżenza ta' Alla. Dawk il-momenti, dik il-ġikolatori għaxkejkna li jinti tgħid ikun nimbielek Alla. Dawk il-momenti tinqata' f'xita braddejt is-salib biriegt li kell. Tlajt fil-karozza, inżelt, dħal fil-Knisja, poġġejt għaxej dawk iż-żewġ minuti għarkub tgħek quddiem Ġesù qed tagħmel dik il-vista. Qed tipprepara biex inti tmur għall-Qudies qed tinġabar ftit. Dawk il-momenti tat-talb jkunu momenti kuljum imma momenti f'ħinijiet differenti biex lilek iqandluk ħalli inti tibqa' żomm dak il-kuntatt tiegħek.
sana tkun talba wada. Itolbu, itolbu, itolbu. Is-Sinjura kemmel darba qed tgħidilna din. Itolbu, itolbu, u itolbu. U bħalma semmejt fil-bidu tal-Qudisa, mhijiex biss il-preżenza. Preżenza hija parti, l-ewwel parti. Imma barra l-preżenza jrid tkun hemm dak l-ispirtu, dik il-ħeġġa, dik l-għadda u dik il-mamma. U f'din it-triq biex inkunu on track, dawn huma t-tliet pilastri li importanti mbagħad għandna lill-Omna Marija. Li Ġesu qiegħed jagħtihienna biex nimxu f'din it-triq nafdawha. Għanna sitwazzjonijiet il-kol kemm aħna jkollna sitwazzjonijiet ma nistgħux insibu kif ħanħollu din il-kobba. Ma jimportax. Afda. Jekk lest li aħna natuha idejna ħadd mexxina. Imma il-parti tagħna li aħna rridu nagħmlu. U dawn huma it-tliet pilastri li aħna rridu nagħmlu li jżommuna tant fit-track fil-mixja tagħna. Leħ. Leħ. U dak li nixtieq li nfakkarkom biex aħna nieħdu bis-serjetà dawn it-tliet pilastri. Qiegħed fil-grazzja tal-Alla. U ma nkunx kontent jew kuntent li qiegħed fil-grazzja tal-Alla, ma qiegħed hemmhekk jew nixtieq nikber iktar. Nixtieq nitla' ftit il-fuq. Nixtieq iktar nkun iktar mitħla tiegħu ta' Ġesu. Nixtieq nkun strument f'idejh biex użani. Mela allura mhux biss li jiena ma naqax nubiet imma jiena nikber. It-tieni il-preżenza ta' Ġesu. Kull deċiżjoni nkun qed nagħmel, kull kelma li nkun qed ngħid, hekk qiegħed japprova Ġesu. U t-tielet il-momenti ta' tab. Unsejħu lilek Marija biex twassal dawn it-talbit kollha li aħna qegħdin nagħmluhlek f'din il-bidu ta' din il-mixja ta' din is-sena. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Ngħaddu. Emmanuel.
Tolgu huti sabiex dan il-sakrifiċċju u ti għajnutakum, ikun jgħuġu bil-Alla l-Messir u li jista kollox. Il-qamulej dawn l-offerti tagħna li bihom nagħmlu miegħek bidla glorjosa. Għax waqt li aħna nofrulek mill-frott il-ngħidna, inti tagħtina lilek innifsek bi Kristus jitha. Il-mulej magħkom l-fuq qlubna l-fuq. Nisuħaj il-mulej għalla tagħna. Sewwa xera tassihom u li missibqa disa la ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġita salvazzjoni tagħna li dejjem ukollhom kien irodulek ħajr. Għax bil-misteru tal-verb magħmul bniedem. Rajna daw ġdid mid-dija tiegħek. Hekk li għandhom nafu lil Alla f'sura li naraw biex ninġibdu biex inħobbu dak li issa ma narawx. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, ma' troni u ma' dominazzjonijiet, ma' tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema. Intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bl-għeda. Qaddis, qaddis, qaddis. U li għandha tal-eżerċiti, is-smawit u l-art mija bil-glorja tiegħek. Osanna f'lori tas-smawit. Mbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna f'lori tas-smawit. Qaddis tassew int mulejja. Inti l-għajn ta' kull qudusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn offerti. Bil-barka tal-Ispirtu tiegħek. Biex isiru għalina l-ġisem u t-tema tassija. Meta kien se jingħata biex marrajn ħibati. Għall-ħobs. Rad il-ħajr. Qasam. Tali dixxifli tiegħu qal. Ħudu. U kunu nkun minn dan. Għax dan huwa ġismi. Li jingħata li. Regarde-la.
tali disciplini ti uguali. Udo, ui sciorbo nell'alcorno. Asdano al canci da demi. Tal batisti li baldeian. E demi scere tali come al hafna. Al mafra. Alle lebda atra da temek, tenjdera da jay. Ben un mistero, tal fiti dan. Un abru morti ek malay, in chandru bel fer ameti ek. Nisten neuk, samati jo glore. U alek an on amudam tufkira tan meuto amin da sidine Jesu Christ. No frulek mole l-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tal-salvazzjoni. Rrotu l ħajta li joġbuk tal-qanam u t-dime biex naħtuk. Miċu kontanna n-tobbu l-Spiritu Santo jaqqadna ġisem u jed li jenna li naħdu sami ġisem u t-tem ta' Krist. Ftakar mole fil-knisja tijek imxerta ma' t-tinja kolla. U għetaf li mħabba fil-mkim mal-Papa Franġisku. Ma l-ħġis uftan l-ċarsis uf Joseph li għetijenu, ma s-saċerdoti, ma l-ministri di għakolla. Ftakar u kol futna l-raqdu bitama ta' għawmin, ftakar fil-mieti għakolla. Daħħallu muqtimek fil-dawl ta' sebtijak. Xajna li nal-kondi tul-buk. U għatina u kollu l-wir tal-ħajja ta' dija, fil-kima Marija l-feċni b'għadza u malla uomna. Ma San Giuseppe la rosta xamal għaddisin protetture kolla tana. Li jiexu fil-biberija tijek sam il-bidu ta' d-dinja. Għamele maħu min faħru kun sabuk, Ġesu Krist, ibnek. Bi Krist, ma Krist, fi Krist. Jiena tal-ile kalla missili tista kollox. Flimkien ma l-Spiritu Santo. Kul ġin u gloria. Għaldejem, tadejem. Amen. U flimkien nitolbu talba li għallimna Ġesu stess. I talba tal-missena. Missena li jinti f-ismawiet. Jiet għaddis ismek. Tiġi saltnatik. Ikun li tritint kif f-sama ekda fl-art. Hobisna ta' kuljum. Għatina l-lum. Affrinna d-nubietna. Palma naffru minu għati għalina. La teħanix fi tiġri, izda nisna mit-tani. Għal-isna nitolbuk mulej mikul tani. Għatina fi t-tieba għunina tijek il-bħġu fi zmenna. Bix nkunu xilisa dejem id-nub u mħarsa mikul inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw. Ilena u l-bġina ta' Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu let l-apostli tijek nħallilkom slim. Nadikom slim tijaj. Tħaris li nobietna. Iza ħaris li il-fidi tal-knisja tijak. Għatija slimula tal-li jinti trit fija. Int li deħi xu s-saltan. Għaldejem, tal-dejem.
il-baċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Il-ġisem fl-imkien ma' dejjem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu sul niset arbata kuljam għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Ħaruf tal-la li tneħħid nubijiet ta' dinja ħajna lina. Ħaruf tal-la tneħħid nubijiet ta' dinja ħajna lina. Ħaruf tal-la tneħħid nubijiet ta' dinja għatina l-baċi. U li Ġesu Kristu nitolbok li din it-qalbina bil-ġisem u dejjem tiegħek ma tkunx ta' kundanna lija. Iżda veħni da' tijak tkun għalija għansillu fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu ġesu, danu ħaruf tanna. Danu għadak li neħidnu bijt ta' dinja. U lej ma jistu li jistu għadha t-safti, zdejr kelma għadha, ruħi tkun fejja. U lej ma jistu li jistu għadha t-safti, zdejr kelma għadha, ruħi tkun fejja. U lej ma jistu li jistu għadha t-safti, zdejr kelma għadha, ruħi ġisem u t-tabla Krista. Jaħasu, għal-ħajja, t-tadejja. Amen.
Christo Adestes, ci santa Christo Salvani, tenta Christo Esini, elma talgo stata Christo Asenni, passione da Christo Sabarni, o Gesù vani in esmani, filpiagiti e capini, taline antin feretmenek, milado hazin haris, fissiata meuti seiani, giovadane che pani, shmalangelo adesintiak, infarek, aldeiem, tadeiem. Amen. San Michele Arcangelo, tu la lina fettopita, con intera in una tana contra hazin assista scetal, e raslu alla tua bubbelherba, وانت الأقوى فوسط التاية السماء اتفى بالأقوى تالا في الإيه تالإنفرن الشيطان والسبين تيزين الأورا جيرو في الدنيا التلفين تالرويخ آمين نيتون أتينا نيتون بوكو ألا نيتستا كولاش لهايتنا تتودى إيه مزيد بالسخة المستيرة أديسة لجيرة براي Be Christu, Sidna, il mulei mako. Pasio l'asla, ci vuol bargatalla. Vuoi bere come alla lista con la cimessir, vuoi bene con l'Espiritu Santo, moro esce per pace da Cristo. Amen. Alla tua razza. Thank you.
Gesù Eucaristia, con il telfer, olena, taite kolla. Usirna li jinti fismawit, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema għejda fl-art. Slim għalik, Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirka il-frott tal-ġuftijak Ġesù. Gloria lill-Misser u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Abba Fader. Li xoftejja u fommi xanda li t-tifir tijak. Għaldi l-antifona nitolbu fl-imkien. Kristu twila talina ejjew naduraw. Fl-imkien? Kristu twila talina ejjew naduraw. Ejjew għanfaħru bil-ħena l-mulej. Għanajdu bil-fer blata ta' salvazzjoni tagħna. Nesqu u timu bana ta' ratt il-ħajr. Nannulu. Bajat ta' vera, fl-imkien. Għax Alla kbiru mulej sultan kbir fuq l-Alla tkollha. Fidej huma l-qiegħan l-art. Tiegħu huma ċ-ċanċet tal-għoljiet. Tiegħu l-baħar għax hu għamlu. Tiegħu l-art għax bidejh saret, fl-imkien. Ejjew il-imuh. U nixtaħtu quddiemu. Arku bdejna u dim il-mulej li ħalaqna. Għaliex huwa l-għatana u għanna l-poplu tal-mera tiegħu u naċ tiegħu fl-imkien Kristu twilet għalina ejjew naduraw. Mhux li kontu llum tisimgħu leħna. La twebżux b'qalbkom bħal f'Merebaħ, bħal dak in-nar f'massa fid-deżert. Meta ġarbuni u ttantawni mis-sirijietkom għalkemm raw dak li jien għamilt fl-imkien. Kristu twilet għalina, ejjew naduraw. Għal 40 sena, dobt nistmellu dan in-nisem, u jien għajt, qalbhom ħasra dan il-poplu. U triqati ma jarfux, għalhekk li ftit fil-adab tiegħi, ma jieħdux fil-mister tiegħi, fl-imkien. Kristu twilet għalina, ejjew naduraw. Glorja lill-Misser u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kristu twilet għalina, ejjew naduraw. Abba Voċe.
نشتيق لأول طلبة اللي سيري نطلبه في الكيان يا طلبة فرابنت على قلبنا يا طلبة اللي احنا نطلبوها كل يوم يا طلبة أزمنيتنا يا طلبة اللي نركمان داوة للهوتنا لتلفوتريا شي جو سبوها يا طلبة دالكورونيلا دالانينا دفينا يوم نطلبوها بالقلب بسيرنا لين تفس مويت يتقدس اسمك تيجي سنتناتك يكون لتريتين كيف السما اكدا فلارت ما نفر من هادي هذا هنيش في دشري سلم عليك ماريا بجراتسيو مبليا المولين مياك imbirka inti fost il-nisa, imbirak il-frot għal-ġuftijak ġesu. Il-kredu tal-apostli għajnu nifti ta' faċilment naqleb fil-kredu li jħar, għana nejdu fil-mkien, jina nemmen. Għala jissa mawlaħt, uġesu Kristu, għal-tina, kini konċa bot me l-Spiritu Santo. Tulet Maria Vergine, Pater Tate Lata, Ponce Pilato, Salmo, Mito di Fono, Nisa Limbo, Matilet Jum, Ame Benevit, Tala Fusmovit, Vietna, Talemi, Tala Nusilista Kolos, Minemma Turecia, Igibi Shamel Hafa, Ayin Meitin, Nemmen Fuspiritu Santo, Vignisa, Alza Kontolik, Fushirka Tal Adisin, Mafra Tal Nubit, Ama Milovit, Ayat Spursa. Bibossa wara kun qed nagħmel riflessjonijiet fuq il-Vanġelu li għandna kemm smajna illum. U Giovanni Battista għarfu l-ġesu bħalma smajna l-bira fl-Evanġelu anzi skużawni fl-ewwel ittra ta' San Ġwan min jagħmel id-dnub jara rah l-ġesu u laqas jarfu imma Ġwanni seta ma jarax u ma jarfu U jmur joħroġ b'dik l-istqarrija. Danu. Danu l-ħaruf tal-la. Danu li neħidnu bejt ta' dinja. Id-dixxipli tiegħu hekk qalilhom. Danu. Wara dan issa ridu timxu. Mhux warajja. Għax hu l-ħaruf tal-la. U li neħidnu bejt ta' dinja u l-Messija u l-mibgħut. U il-Salvatur, u il-Kristu tal-mulej. Kem konċar ġuħan il-Battista, ma l-ewel għaraftu. Permesta dil-posta għedni tol-buk. Baxħanna narfuk, ġes. Narfuk. Sireten, jena nofrilek, il-ġisem, id-den, il-ruħ, il-divinita. Ta' jibnek il-aziz jidna ġesu Kristu, il-patija n-nubintana u għal-daw ta' dinja kolla. Bġiħi l-passjoni ħarxa tijaw. Bġiħi l-passjoni ħarxa tijaw. Bġiħi l-passjoni ħarxa tijaw. Bġiħi l-passjoni ħarxa tijaw. Bġiħi l-passjoni ħajxa tiegħu. Bġiħi l-passjoni ħajxa tiegħu. Bġiħi l-passjoni ħajxa tiegħu. Bġiħi l-passjoni ħajxa tiegħu.
بجيه الباسيوني خايشاتيا بجيه الباسيوني خايشاتيا Useu sti scimpli da Giovanni. Giovanni. O entri. Bumeltà. La huil kelma le ale l'om Giovanni. Il Battista. Sema huil kelma ti ha. O sua, o pdewa, o marro, o arages. Et ne tot buc molei sabis, e conna dic l'omelta. Le nopto, il dau colla li runa tri, dau colla li ebatuna l'antec. Nismaw, noso, dikil kalma, unobdua, unobdua. Missiretel, jina nufrilek il-ġisem id-dem, il-ruħu d-divinita ta' ibnek l-Aziz sidna Ġesu Kristu, mit-patija d-nubittana. Għal dawk ta' d-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. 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 Baqa f'qalbu dak id-dialogu dik l-ewwel kelma li Ġesu qalilhom kif rom ixin warajh idu lejhom u jgħidilhom xi trid xi trid għalfejn qed timxu warajja nista' jgħid nista' għalik tgħid lilna Ġesu llejla. Għamint du mal-fejġil tuħa. X'qedin tistenna? X'i tridu? X'i profezija? X'i tridu nisimgħu li ngħidilkom? Għandkom bżonn xi profezija? U mara li se tkun se twellet. Fil-mument tal-ħalas hemm bżonn xi profezija. Ma tindunax li wasal iż-żmien m'għandix bżonn l-ebda ħerf speċjali. Hekk ukoll intom. M'intomx qegħdin tħossu il-ġbid, il-weġat. M'intomx qed tindunax.
jom dulku majnejkom. Biex l-abjad jidu l-iswet. U l-iswet jidu l-abjad. Xitrid. Ek għallom. Lil-ġwanni. U l-edri. U dawk uġbu għal-ulu. Mallem. Imint fejtuħat. Imint minint propja. Għalli ġwan il-Battista għalina biex nimxu għarajk. Inti xandek x'toffri. Imint x'lest li tadina. Imint minint eżatt. Danu Dio għalaku. Min jaf ġwanni. Kien f'qalbu kien jgħid. Jemna Alla ta' kien arbut. Jemna Alla smajt mill-Ġwanni l-Battista. Jemna Alla jgħidlu, hemm int fejn toqgħod. Għidilna minn int. Għidilna. U lejn Ġesu aħna għalhekk ġejna hawnhekk il-lejla. Għidilna minn int. Dawana ftit dik il-maħabba. U rina li meta nafdaw lilek. Kollha jiġi f'postu. Inti l-mulej. Inti s-sit tagħna. Inti l-mgħallem divin. Inti l-maħbub tagħna. Sir etern, jina nofrilek il-ġisem, id-dem, il-ruħ, il-divinita, ta' jibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu, bit-battija d-nobittana għal-dawk ta' d-dinja kolla, bġiħ il-passjoni ħarxa tiju. Bġiħ il-passjoni ħarxa tiju. Bġiħ il-passjoni ħarxa tiju. Bġiħ il-passjoni ħarxa tiju. Bġiħ il-passjoni ħarxa tiegħu. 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 Ġesu jwieġeb. Ejjew wara. Imma kemm taf xi tgħid Ġesu. Hekk tgħid lilna wkoll. Ejjew taraw. Hekk tgħid l-Iskrittura, duqu taraw kemm hu tajjeb il-mulej. U hekk għamlu. Marru. Ma kellhomx l-alloġġ. U ma kellhomx il-mowba jsidoq ilhom. Imma l-ħin tar. Tar il-ħin. L-Evanġelista iħallina b'tant kurzita. Imma fuq xiex tkellmu. Imma x'għallilhom Ġesu. Imma staqsew. Imma fejn marru. Nsew kollox. Id-dajsa jissajt. Il-ħutu. Il-missieru.
انسوا لكم عد. ودريغ الجد لورا سيدنا المسيا اكبر يد البيت سبنيخ اما يناسبتو لاشقتي هاي هو جسو هو كل شانية هو الكبر حبيب انفتش لكانو لاشقتي هاي كوميا كم نشتي هو جسو للا عطانا يكونوا بحدك اللعبة انت اندري او جوالي مسر اترنين انا فريلك الجسد الدم الروح الدفنتا تابنك لازيز سيدنا جسو كريستو bit-battija n-numittana għal-dawk ta' d-dinja kolla. Ġiħil-passjoni ħarxa tijaw. Ġiħil-passjoni ħarxa tijaw. Vġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Il-convinzjoni ta' Giovanni il-Battista. Il-convinċiju biex morru għara ġesu. Il-convinzjoni. Tandri maħuħ Petru. Convinċija. Dak li għallu, dak li bl-emozjoni li kellu ġufija. Convinċal Petru. Imur għoddim ġesu. Dak il-konvinzjoni ma lej ġesu. Għedni tolbu ktatina. Meta nkunu sejrin inkellmu xaħat. Naqraw dal-passaġġ. Ħajjem lejna bil-koraġġ. Ħaj nkunu nies ta' konvinzjoni. Missir etern, jiena nofrilek il-ġisem, id-dem, il-ruħ, id-divinità, ta' ebnek l-Aziz, Sidna Ġesu Kristu, bit-battija l-nubittana għal-dawk ta' d-dinja kolla. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Vġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu.
We adore you, Lord Jesus Christ. Għat li spiċċajna l-ewwel talba li tantija għall-qalbra ħan għandu għat-tieni talba ukoll li għall-qalbra. It-talba ta' Rosario. Smajna u tkellimna ħafna fuq ir-regalu u forsi rċevejna u tajna r-regali. Imma ma nistgħux ninsew ġisu. Li tajtna lill-omna, lill-ommok bħala omna, ta' tijena. U tejna indugu l-prezenza tagħha. U tejna biex permezz tagħha tresaqnek tal-lejk bil-mod tagħha. Tispjegana, tfemna, turina, kif irridu nimxu f'dan is-żmien. Iva mulej Ġesu, nixtiequ nossu lill-omna. Li hawnhekk, nixtuquna dwar dak il-post li tkun ilek qed tmexxina. Nixtuquna dwar idejna. Biex tigwidana tmexxina f'din it-triq twila u ebsa u mimlija ħotob. Imma magħha se jgħinnaslu għax se jgħinnaslu għal għandek. Jiena nemmen fala wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art u Ġesu Kristu Bnu wieħed sielna kien inkonċebut mill-Ispiritu Santu twilet Marija Veġni bata taħt il-ħadd ta' Ponzju Pilatu salbuh miedu difnuh niżel limbu mat-tielet jum għam ibelewiet tela f'isma wieħed qiegħed in-naħa tal-lemin tal-Missier li jista' kollox. Minn hemm għandu jerġa' jiġi biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin nemmen fl-Ispiritu Santu fil-Knisja Qazza Kattolika fix-xirka tal-Qaddisin il-maħfra tad-nubiet għalhom il-nubiet ħajja taż-żmien iġej. Amen. Missierna li inti f'ismawijiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ebda fl-art. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Marija Santissimo, rina inti omna li kismat tal-bdana. Ġesu twilet għalina rridkom bniedem bħalna, o Ġesu tiegħek jaffrinna d-nubietna, ħaristna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn taħniena tiegħek. Konsidrawna kontemplaw
Kristero. Intat batija me ta' sinu ta' ne Ġesu Kristu. Għamil orazzju mi flort. U mer, Lara, ta' te. Ġibli lek innifsek tara din ix-xena. F'dawk il-momenti terribbli ta' Ġesu. Qed iħossi toqgħod kollha. Qed jafos fuq id-nubiet kollha tal-umanità. Qed jaraf il-prezz tal-kalċi. U tara l-Ġesu jitrijed. U tara l-Ġesu ixob Lara ta' te. Kemm ħabejtna mulej. Għażilt lilna. Għażilt lili. Is-salvazzjoni ta' ruħi. Qabel ħajtek. Għarsu lej Ġesu. Bħti l-ostja. Ma nejda u lek. Kemm ħabejtna. U kemm għadek tħobna. Missierna li jinti fis-semgħu jgħid jitqaddes ismek. Tiġi salt matek, ikun li trittet kif fis-sema iktar fl-art. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mibdija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Islem Alik, Marija, bil-grazzja mimlija għulej bieg, birka inti fost id-disa, un birek il-frott tal-ġuf tijek ġesu. Islem Alik, Marija, bil-grazzja mimlija għulej bieg, birka inti fost id-disa, un birek il-frott tal-ġuf tijek ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej biek, birka inti fost il-nisa, un birek il-frott tal-ġuf tijek, Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej biek, birka inti fost il-nisa, un birek il-frott tal-ġuf tijek, Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej biek, birka inti fost il-nisa, un birek il-frott tal-ġuf tijek, Ġesu. Gloria del-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santo. Marija Santissima, orina anti omna, l-Ikisma Tantana, Ġesu twilet għalina rrid tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħek jaffrinna d-nobejtna. Ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erwek kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tagħna tiegħek. Konsidraw nikkontemplaw fuq din il-misteru minn tat-tbatija. Tassinu tagħna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagella. Kiku kalla titkellem dik il-kolonna. Min jaf xi tgħid. Kienet hi li magħha marbut Ġesu. Kienet hi li ntliet bid-dehb mitir. Mil-ġisem għaddis ta' Ġesu. Kemm tħoss onorata dik il-kolonna. Id-dem tal-band tixti. Din id-darba mhux fuq il-blata tal-għadba tal-bib li Mosè ordna lill-poplu Lewwi. Din id-darba il-kolonna kull darba li nkun se naqa' fit-tnub. Ġib quddiem għajnejk il-kolonna. Miksija bid-dehb. Naħseb għadha. Missirna li jinti u smawiet jitqati s-smek tiġi saltnatek, ikon li tritint kif s-semek din l-art. Slim għalik Marija, bit-grazzja mlija mlemjak, imbirka inti fost il-nisa, imbirka il-frotta ġuftijak ġesu.
Semarik Maria, per grazia un Dio an Malemiak, en birka ant fostenesa, en birak el frotta giuftia ad Gesù. Semarik Maria, per grazia un Dio an Malemiak, en birka ant fostenesa, en birak el frotta giuftia ad Gesù. Semarik Maria, per grazia omnia mlemiac, en birka enti fostenesa, en birak el frota giuftiac Gesù. Semarik Maria, per grazia omnia mlemiac, en birka enti fostenesa, en birak el frota giuftiac Gesù. Semarik Maria, per grazia omnia mlemiac, en birka ente fostenesa, en birak el frota giuftiac Gesù. Semarik Maria, per grazia omnia mlemiac, en birka ente fostenesa, en birak el frota giuftiac Gesù. Semarik Maria, per grazia omnia mlemiac, en birka ente fostenesa, en birak el frota giuftiac Gesù. Semarik Maria, per grazia omnia mlemiac, en birka ente fostenesa, en birak el frota giuftiac Gesù. Semarik Maria, per grazia omnia mlemiac, en birka ente fostenesa, en birak el frota giuftiac Gesù. Gloria al Messir, el Ben, el Espíritu Santo. Maria Santissima, orina ante omnia, Alikis matantana, Gesù tu letalina rit gumbni dempana, o Gesù ti ei afrinna nubetna, harisna minnarta l'inferno, ul genna l'erwe kolla, specialmente auk laktarandom zon, tanina ti. Considerau ni contemplau fitti let mistero, min tat batia meta siutane Gesù Cristo, kin ingunorat mishe. خليهم جسو بشتيك القرونة تشعوك يكون يستير لخا من رأس ويبدل في قرونة تبريميوم تكلوريا تجيه بيش اللي بسيلك فوق راسك خيلك وحدة بس بجيالي عليك ادى الجنة لست عليك ايفا قلو يباتي عفنا خلص بريد سولي بيش اللي كل وقت منا Je preparata di quel corona. È da te stendina.
tremisce e na. Al da quel momento. Li con l'estra e le besena. Dicle mappa. Fuorast. Uti. Nachtmalia. Prepara una collage. E sa fedena. Monsieur Nadine, ti fissme vietit a desesmec, ti ci saltatec e con le tritent che fissemec da flart. Marik Maria, il grazia memria in molei miec, in birga in te foste nessa, in birga il frot da giuftia di Gesù. Sli Marik Maria, il grazia memria in molei miec, in birga in te foste nessa, in birga il frot da giuftia di Gesù. Sli Marik Maria, per grazia memria in mulei miec, in birca in ti foste nessa, in birca di frot da giuftia Gesù. Sli Marik Maria, per grazia memria in mulei miec, in birca in ti foste nessa, in birca di frot da giuftia Gesù. Sli Marik Maria, per grazia memria in mulei miec, in birca in te foste nessa, in birca di frot da giuftia Gesù. Sli Marik Maria, per grazia memria in mulei miec, in birca in te foste nessa, in birca di frot da giuftia Gesù. Sli Marik Maria, per grazia memria in mulei miec, in birga in te foste nessa, in birga il frot da giuftia Gesù. Sli Marik Maria, per grazia memria in mulei miec, in birga in te foste nessa, in birga il frot da giuftia Gesù. Sli Marik Maria, ben grazia memria in mulei miec, in birga in te foste nessa, in birga il frot da giuftia Gesù. Sli Marik Maria, ben grazia memria in mulei miec, in birga in te foste nessa, in birga il frot da giuftia Gesù. Gloria al Messie, le ben l'Espirito Santo. Maria Santissima, orina l'intionna, alicis mataltana, Gesù tu l'etalina red compne d'ampana, o Gesù ti è affrenando betna, arisna minnarta l'inferno, Ulcena l'erbe e quella, specialmente a un'altra domson, tani e natiac. Considerando e contemplando furrava il mistero mentre abbatia, la seduta di Gesù Cristo, che non condannata al morto. O mobbe besalim, non pelato, sa Calvario.
ma kif kien nexxielek. Dak it-tul tas-salib. Dak il-ġir kollu. Dak il-waqgħat. U bqajt miexi. Kif kien nexxielek, Ġesu. Naħseb. Mhux inti stess għedtenna. Għedtenna kif nerfgħu t-twal. Ejjew għandi intom il-koll li tinsabu mħabtin u b'taqlin biss tlaleb dakom. U jiena farraġkom. Ħudu fuqkom il-madmat tiegħi u talmu minni. Għax jien talb ħelwa. Naħseb dik iċ-ċavetta, Ġesu. L-ewwa tiegħek. L-umiltà tiegħek. Dik hija qawwa. Li ma nispjegawhiex. Għamilna omli. Ejna nkunu ħelwin. Ma dawn ta' madwar. Sejna li jinti f'ismi wieħed, għaddas ismek, tiġi salvatek, ikun li tritent kif is-sema jgħidha fl-art. Slim għalik Marija, mill-grazzja mimnija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Gloria lill-Messir, lill-Ben, u lill-Spiritu Santu. Marija Santissima, orina inti omna, għalik isma tal-btana. Ġesu tulet għalina rritkun b'nidem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn ta' għanina tiegħek.
considerando contemplau filhame solo al mistero tat patia la sinuta de Jesu Cristo mit fu es salib warat le ziat tal agonia. Mil-mewt għal-ħajja, għal-glorja, għal-rebħa. M'għandix bżonn għal-mewt. Inħarsu lejk ma leġis. U fejk naraw il-ħajja tal-eternita. U l-mewt. Ja dak il-moment tal-passaġġ. Għal-passaġġ. Missina li inti fis-smawit jitqaddes ismek tiġi sar bnadek, ikun li trid int kif is-semgħek da fl-art. Sliema lik Marija, bi grazzja għonnija mulejniek, birka inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Sliema lik Marija, bi grazzja għonnija mulejniek, birka inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Sliema lik Marija, bi grazzja għamlija mulejniek, birka inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Sliema lik Marija, bi grazzja għamlija mulejniek, birka inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Sliema lik Marija, bi grazzja għamlija mulejniek, birka inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Sliema lik Marija, bi grazzja għamlija mulejniek, birka inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Sliema lik Marija, bi grazzja għamlija mulejniek, birka inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Sliema lik Marija, bi grazzja għamlija mulejniek, birka inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Sliema lik Marija, bi grazzja għamlija mulejniek, birka inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Sliema lik Marija, bi grazzja għamlija mulejniek,
برکنت فست النساء برک الفرات جفتی جسم Gloria al Signore, Beno e Spirito Santo. Italia, da nostra lei. Le intenzioni. Sapisce il regno da Satana, ti riferisce. Odlami e lami di Grisia. Usseyin alienti vismawit. Yit ades ismek di gisant natek. Vikuli tritin ki vissama e da flart. Usseyin alienti vismawit. Yit ades ismek di gisant natek. Vikuli tritin ki vissama e da flart. Sirna li jinti fismawit jitqaddis ismek tiġi sant natek. Ikun li tritint kif fissama ikda fl-art. Matina l-lum, frinna l-nobinna, nafru minu għati għalin. Taħni xbidġi, talisna mateli. Bġil tar tantem li ġesu xerret, fil-passjoni għati sadja. Sirna li jinti fismawit jitqaddis ismek tiġi sant natek. Ikuli tritint kif fis-sema ikda fl-art. Slim għalik, Marija, bi grazzi mdija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesù. Gloria lill-Misir u lill-Ibn. U lill-Spiritu Santu. Missirna li jinti fismawit, jitqaddis ismek tiġi sant natek. Ikun li tritint kif fis-sema ikda fl-art. Slim għalik, Marija, bi grazzi mulija l-mulej miegħek. Imbirka jinti fost in-nisa. Birek il-frott tal-ġuftijak Ġesù. Gloria lill-Isir u lill-Ibn u lill-Spiritu Santu. Nitolb. U għalla li f'dan is-sagrament tal-ħaġa ħallejtilna tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbu bl-inqimu l-misteru tal-ġisem u d-demm tiegħek. Ek li nħossu fina bla jeta, dak li repetinna l-fidwa tijak, li teħiċu s-salta, għal-dajem tal-dajem. Amen. Holy, holy. Thank you.
Kune belegala. Belegle zemvadeste. Beleg Jesu Christu veru. Belegle santa Jesu. Belegala malbe mazati. Belegite mazisti. Beleg Jesu santissimo sacramento. Belegle spiritu santo paraclito. Birgal biro malla Maria santissimo. Birgal emalza mucolata concezione. Birgit lo glorius da hafissamo. Birgit santa Maria fresno moco. Birgit san Giuseppe parusca sismo ta. Birgit alla flangio antissimo colate. Varu muli in tombs nuscolate. Asbira it ubito umana. Gloria le messir, o le leben. O dello Spirito Santo. Alleluia.
Santa Messilo, dalle venuta alle Spiritu Santo. Amen. Le grazie a te, Signore Gesù Cristo, le mamma batella, o la dallo Spiritu Santo, con maca nel col. E di le uelgima da sciare, le uelgima da tenissana, andaugli forse, le uelderma sei di diavolo, e ti sa, le uelgima da sciare, dai ebli. Che mumma, che mana, dice già la mia, ma una è di me, c'è una prova. Una nafu, più è di te, Gesù, amen, mada. Usa il rinam lumella e all'inista, vici, per me sta tarbina, per me sta lentiva, per me sta lotia tana. Gesù in cunista, io sa, che ferite. E io nafu, e no a sita, e ne io, e che ne tolbo vero, o dammela la tale tema, bella. Mulei alla tia i sobia palbi colla, nubiti tae di colla, i sobia mulei al genale tlif tu all'inferno bat, ma fu collo ci sobia ci resti go offendetek, l'inti collo che ti pavanina, o poco mulei an obo fu collas, بلوم القدي بلانونا مقصاتيك ما ننبش قاتو قاتي زياد ولمور في داري نتنا استنهرب دا كله لتاري وقعني في الدنوب إهينا لينا على ليستا كله بشافرنا النوبيتنا ويوصلنا على حياة دي مولي خنينا كريستو خنينا مولي خنينا في المكان غلوريا لالا في لولي تسماويت U paċa fl-ħad l-medmin ta' rida tajba, nifahru kimbergu k'nadura u k'naduċiħ, rodru l-ekħajra gloria kbira tijak, u li għalla sultanu ta' s-sema, għalla missili tista kollax, u li jibben waħdini ġesu Kristu, u li għalla għaruf talla bil-missir, inti t-tneħid nubiet ta' dinja, xinna lina, inti t-tneħid nubiet ta' dinja il-qattab ta'la, li jadfu l-emin ta' missir, xinna lina, għalli xintu għadek għadis. Intu għadek mulej, tu għadek l-Oli Ġesu Kristu, ma l-Spiritu Santu fil-Gloria, tal-Missir Alla. Amen. Nufru għom, għall-Erwieħ, tal-Murgatorju. Nitol. U għalla li tista kollox, il-qalb ta' ibnek mimlija b'kull virtu, it-taġiħ kbira li nal-bnedmin, għamil li din il-qalb għajn ta' dun ta' s-sema. Timlina b'kull grazzja, u li għana zomu dejjem, u dimajnejna. Iġi kbir ta' mħabbita għalina.
Bibnek Ġesu Kristu zidna li huwalla li miegħek jgħixu jsaltam flimkiema l-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għali mill-ewwel lettra ta' San Ġwanna Apostlu. Eżis, l-aħbar li smajtu sa mill-bidu hija din. Li nħobbu li xulxin. Mhux bħal Kajjin li kien mal-ħażin u qatel lil-ħuh. U għaliex qatlu? Għax hemm ilu kien ħażin u dak ta' ħuh kien tajjeb. Kuti. Tistaġbux jekk id-dinja tobotkom. Nafu li għaddejna mill-mewt għall-ħajja. Dan nafuh għax inħobbu lil-ħudna. Min ma jħobbx jinsab fil-mewt. Kull min jobbot lil-ħuh u qattil. U intom tafu li ebda qattil ma għandu fih il-ħajja ta' dejjem. B'dan naslu biex narfu x'inhi l-imħabba. Li Ġesu Kristu ta' ħajtu għalina. Aħna wkoll mela għandna nagħtu ħajjitna għall-aħwa. Mela jekk wieħed għandu biex jgħix fid-dinja u jara l-ħuh fil-bżonn u jgħalaq qalbu għalih, kif tista' l-imħabba ta' Alla tagħmal fih? Uliedi, ma nħobbux bil-kliem u t-paxbiċ, imma b'lemin u bis-sewwa. Min dan naslu li nafu li aħna fil-verità u qudiem Alla inserħu l-kuxjenza tagħna. Jekk il-kuxjenza ċanfarna, għax Alla huwa aqwa mill-kuxjenza tagħna u hu jaf kollox. Eżis, jekk il-kuxjenza tagħna ma ċanfarniex, aħna qalbna qawwija qudiem Alla. Il-kelma tal-mulej. Għajtu bil-ferħ lil-mulej, flimkien. Għajtu bil-ferħ lil-mulej, niskolla tal-art. Aqdu bil-ferħ lil-mulej, idħlu qoddiemu bana ferriħi, flimkien. Għajtu bil-ferħ lil-mulej. Kunu għafu li jaħwe u Alla, u ħalaqna u aħna tiegħu. Aħna l-poplu tiegħu, u n-naċ tal-mera tiegħu, flimkien. Għajtu bil-ferħ lil-mulej. Idħlu bana ta' ħajr mill-bibien tiegħu, bit-tifħir fil-btieħi tat-tempju tiegħu. Rodduhlu ħajr u bierku ismu. Flimkien, għajtu bil-ferħ lill-mulej. Għax twajjeb il-mulej għal dejjem it-tjieba tiegħu. Minn żmien għal żmien il-fedeltà tiegħu. Flimkien, għajtu bil-ferħ. Jum qaddis feċċa għalina, ejjew ġnus, imu lil-mulej, illum dawl kbir niżel fuq l-art. Ġelu skon San Ġwan. U ta' kizmin ġesu d-deġieda li jitlaq lejn Galilija. Sab l-Filippu għallu, ejja warawja. Filippu kien ben minn Betsajda, il-bel ta' Andrin u ta' Petru. Filippu sab il-Natanelu għallu, sibna li dawk li fuq u kitbu Mosè fil-liġi u l-profeti fil-kitba tagħhom, Ġesu minn Nazaret bin Ġuseppe. Għallu Natanael. Tista' toħroġ xi ħaġa tajba minn Nazaret.
filibbu wiġbu, ejja u għara. Meta ġesu għal-Natanael, risaq liħ, għala liħ, għara. Dan tas-sewed minn Izrael, li jxaqnu dan l-isem, ma jimibda era fieħ. Natanael staqsieħ, kif sir tafni? U ġesu wiġbu, rajtek, taħt is-siġra tad-din. Qabel ma sejjalek Filip, għallu Natanael, Rabbi, int li bent Alla, int is-sultan ta' Izrael. Ġesu wiġbu, ejja temmen għax jgħidlek li rajtek taħt is-siġra tad-din, għad tara ħwejjeġ akbar minn dawn. U żied jgħidlu, tassew ngħidilkom. Għad taraw is-sema miftuħu l-anġli ta' Alla telejn u niżlin fuq bejn il-bnieda. Il-kelma tal-mulej. Is-soltu ngħidilkom issa tisimgħu lejla fuq ix-xejk imma x'ejk m'għandix hu. X'tagħmel pawġi minn kollin nagħmellhom l-omelija? Poġġa tikka bil-qiegħda. Mela. Infakarkom għall-ewwel ġimgħa tax-xahar. Trid tkun taf li mwaħda hi, ġifieri jekk inti qed tibdiha dis-sena, trid tkun taf li hija l-ewwel waħda. Dik hija l-ewwel waħda tibda it-tieni. L-indiema ta' tnubid jiġifieri titqer. Issa ma jistax ikun tqer issa kif jista' jkun tqer issa. Imma importanti li inti ma tkunx ħafna li domt ma qerrejt. U bejn li qerrejt u l-ġurnata tal-lum inti trid tkun għarraft anke nubijiet venjali u fil-bidu tal-Quddiesa inti trid tkun iddispjaċek. Ma jfissirx li inti ma tqerromx, tista' tqerrom ukoll. Imma tajjeb li inti tkun għamilt dik l-intema. Tnejn, it-tielet. Li inti fit-qarbin issa fil-konsagrazzjonati bil tipprepara fit-qarbin dik it-qarbina hija l-iktar ħaġa importanti. Li hemmhekk trid tagħmel dawk il-minuti tirringrazzja ħtinaqad ħaġa waħda. Titolbu biex ibidlek, tibbidel fih, titolbu biex inti tħobbu. U importanti l-affarijiet konkreti, ġifieri inti trid tagħmel, trid titlob missierna Sliema u Gloria, il-kredu u l-intenzjoni tal-Papa, dawk trid tagħmelhom. Allura ħanagħmluhom issa, tajjeb għal inkunu moħħna mistrieħ li nkunu għamilnihom. Tajjeb, mela l-intenzjoni tal-Papa biex jiena nakkwista dik il-grazzja, dik hija number one. Missierna Sliema u Gloria u kredu, ħanejduha issa, missierna li inti fis-smawiet. Jitqaddis ismek, tiġi santnat, kull li trid int kif is-sema hekk ta' fl-art, ħobsna ta' kuljum għatina llum, afrinna d-nubietna bħalma nafru minnu ħati għalina, taħanix bid-diġri, iżdalisna mid-deni. Amen. Sliema għalik, Marija, bi grazzja mimrija l-murej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Mbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu, għaddisa Marija u Malla, tlobalina mit-imbin, issa u fissija ta' mewtana. Amen. Gloria l-Missier u l-Liben u l-Spiritu Santu. U bil-wifqa ngħidu l-kredu tal-Apostli. Tinsewx baxxu raskom għax inkella tkun għamilt nub ieħor, ġifieri u tkun tlift kollox. Tajjeb, meta niżel tajjeb il-parti hemmhekk biex baxxu raskom tal-Apostli ngħidu. Jiena nemmen f'Alawijiet is-sir jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Ġesu Kristu bnu wieħed sidna kien inkonċebut mill-Ispiritu Sant, tulet Marija Veġni sar bniedi. Salboħ mejtu d-dufnu, nizel l-embu ma t-retju għamil bel-uwit, t-taraf ismawit, jedina tal-emi, tal-lamissi li jista kollox, nidem mandu jirġaħiġi biex xamil xamil ħajinu najtin, nemmen fi Spiritu Santu, nisew għazza kattolika,
في الشركة الأتسين المغفرة النبيت أما من لويت خيا تدي آمين آمين ناتو أنا فرتوريو مانويل نبانويل Tolbu huti sabiġ dan il-sagrifiċċju ti għajutakum ikun joġu billal għal-missir u li jista kollox. ħares mulej li l-imħabba bla is tal-qalb ta' ibnek il-ħazis. Biex il-sagrifiċċju li sejri n-nofrulek ikun joġbok u jibatile għal-tijietna bi Kristu sidna. Il-mulej maħkum. Nerfu qlubna l-fu. Nizuħa il-mu li għala taħna. Sewa bxirra tassew mu li jimissiqa ti jisana ta' dijem li tista kollax. Tajjeb u taġita salvazzjoni taħna li dijem u kullum kien irrodu l ħajbi Kristu sidna. U meta ntrefa fuq s-sarib, bimħabba tal-ħġeb tal-ilu nifsu għalina. Min ġembu min fuċa reddemu ilma u ħalġu sakramenti tal-kin. Biex il-bnedmin kolla jinġibdu lejn il-qalb miftuħa ta' Salvatur. U kollum ferħani jimlew l-ilma mill-lejjun ta' salvazzjoni. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bl-ħejjeta. Qaddis, qaddis, qaddis. U li għandha tal-iżgħixti, is-smawit u l-għalku li hija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli ta' smawit. Mbierek minn ġej fissa minn mulej, osanna fl-għoli ta' smawit.
At least I saw it, Molly. In the line, the color to see. Ades a lev ne tol bug da un offerti. Bil barca tal espirito di. Mi si siro alena al gisè. O tem. Ta sita, Gesù Cristo. Le meta che in sei nata, mi smirai e bati. Al hops. Ratel ha. Asam, tali discipli di Oan, Udu, Oculul commentat, Asdano agismi, Lina Dalico. Cucolo alla legna, al calci, regia la tenair, tale discipli ti è uan, udo, uscio il burno al cuore, asdano al calci da temi, tal balti stitli e baldea, e temi scere talì come un'afna, al mafra. In habru mawtijek, molej. In xandru bil-fer għawintijek. Nistennewk sama tiġi fil-ulajja. U għalek għanam namlu dan tifkira tal-mewt u għamin ta' sidna ġesu Krist. Nofru lek molej l-ħobs tal-ħajja u l-kalċi ta' salvazzjoni. U rradu lek ħajtu li joġbuk til-qanaw u dimen biex nartu.
Bitch, contane de tu albo l'Espíritu Santo, ya ad nam gisa vujet, leenda le nadu sem religisa. O tem da Christi. Ftakar mulej fil knisja tija kem xerda ma tija kol. Ueta aflim habba aflim kim mal Papa Francisco. Mal aġis ufta na ċas, is uf Joseph le tiju, mal sacerdoti, mal ministri tija kol. Ftakar kol futna le raqdu betama ta' amen. Ftakar fimiti. Daħalum u dimek fid-daw ta' sebtijak. Tħajna li na' l-kondi turbuk u għatina u kondi l-wer tal-għaja ta' dijem. Flimkin ma' Marija l-veġni mqazzu ma' l-għomna. Ma' San Giuseppe la' Rostaħa. Ma' San Paolo l-Sena. Ma' Santa Margherita Marija la' Kok. Ma' l-Addisim protetturi kolla ta'na. Li jiexu bil-biberija tijak sam il-bidu ta' d-dinja. Amen imaħum il-faħru kun sabuk b'ċesu Kristu. Eblak. Bi Kristu. Ma Kristu, fi Kristu. Jinata li l-kalla missili tista kollox. Kim kiema l-Spiritu Santu. Kul ġin u gloria. Al dejjem ta' dejjem. Amen. U flim kien jitolbu talba li għallimna ġesu stess. It-talba tal-missina. Missina li jinti fismawit. Jitqaddes ismek. Tiġi santnatek. Ikun li tritint kif is-sama. Ekda fl-art. Ħobsna ta' kuljum, għatina l-lum, għafrinna d-nubietna, bħalma naħfru minnu għatjalina. La teħanix fit-tiġri, iżda għalisna mit-tani. Għalisna nitolbuk mulej minn kultani. Għatina fit-tjiba u nina tijak il-bħagġu bizmenna, biex nkunu xili sadir mit-tnub u mħarsa minn konin kwejt. Aħna li nistennew u nittamaw. Il-lenu u l-mġja ta' s-salvatur ta'na ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li t-tila bosli tija għinħallilkom mislim, natijkom mislim tijaj, tħaris li n-nobetna. Iżda ħaris li l-fidi tal-Knisja tijak. Ħatijas li mulaħda li jinti trid fija, li teħiġu s-sattan, għal-dejjem tal-dejjem. Il-baċi tal-mulej, tkun deħmakom. Il-għawos u baċi ta' Ġesu, batatu għal l-ohra. Il-ġisna blimkien mal-dejjem, ta' zidna Ġesu Kristu. Kunu s-għum neset arbuna bjom, għal-ħajja ta' dijem. Amen. ħaruf tal-itnafidnu bijt ta' dinja, ħenna lina. ħaruf tal-etnafidnu bijt ta' dinja, ħenna lina. ħaruf tal-etnafidnu bijt ta' dinja, għadjina l-bħħġ. ħaruf tal Danu ġessu, danu l-ħaruf tal-la. Danu għadank li neħidnu bieħt tal-dinja. Mulej ma jistolijġ tu għadha t-safti. Zdejt kalma wada, ruħajt kun infeja. Mulej ma jistolijġ tu għadha t-safti. Zdejt kalma wada, ruħajt kun infeja. Mulej ma jistolijġ tu għadha t-safti. Zdejt kalma wada, ruħajt kun infeja. Kissa mottem ta' Kristu. Jaħansuni, għal-ħajja, ta' dejja. Amen. Minuti, veramente nell'alba.
Thank you.
Ilma tal-postal ta' Kristu għasenni, passjoni ta' Kristu sabbarni, u Ġesu għani nismani, il-bjagi tijek għabini, tal-lini għati nferet minnek, bil-ladu għazin għarisni, bizzija ta' mewti sejjani, ġewata għanek l-għani, xmalanġlu għaddisin tijek, infarek, għaldejem ta' dejem. Amen. Sammi kila għanġlu, tħola lina fit-ta' bida, kun inti l-għajnuna ta'na kontra għazin nassist ta' xitar. Irrasni għallan turbuk bil-ħerna, u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa bil-aqwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan, u l-ispiriti żien allura ġerew fid-dinja għat-telfim tal-irwieħna. Amen. Nitobu. Għamil mulej l-sagrament tal-imħabba tiegħek, iħaġiġna bil-imħabba qadisa, ħalli niġġibdu dejjem iżjed lejn ibnek. Unitalmu naraw l-mutna, u li jiex u saltan, għaldejjem ta' dejjem. Il-muli ma'kom, baxu għrasna, nixirfu l-barka talla, u jiberikkom għalla li jistakollax, il-Misir, u l-Ibn, u l-Spirit, u s-Santo. Morru jiex u l-baċi ta' Kristu, għaddu għalla, tinsew x-nidraw l-lejla, fil-disa, fil-program, ċesu, jena, nafta fik, ċemplunna, għanitkellmu fuq il-Maġi. Nitkellmu fuq din il-mexja tal-Maġi. Għal dawn li jħossu ftit hekk tajjeb jaħdlu u jaħsu ftit kuċċa ħalli jsuqhom tajjeb. Il-mulej huwa salkom bismin fidjat.